Ingħata bidu għal COP29 l-akbar summit ambjentali fid-dinja li ta' kull sena jittella minn nazzjonijiet magħquda bilan li jiġu diskussi miżuri sabiex jiġi mitigat l-impatt tat-tibdil fil-klima. Il-COP din is-sena qed jittella f'Baku l-Azerbajġan. Bħala parti minn dan is-summit it-tlieta jingħata bidu għal laqgħa tal-mexxija dinjin li mistennija jaqblu fuq il-miri għas-sena d-dieħla. Malta qed tiġi rappreżentata mill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli li fl-ewwel jum ħadet sehem f'bosta laqgħat. Ma' TVM News il-Ministru Dalli tkellmet dwar il-messaġġ ta' Malta f'dawn id-diskussjonijiet ambjentali. Dawn il-prioritajiet huma simili għal dak li għandhom gżejjer stati oħra. Ġifieri il-fatt li inti għandek l-isfida ta' l-ilma tal-baħar li jista' jola jekk it-temperaturi jkomplu jiżdiedu. U din hija xi ħaġa li tenna nġibu flimkien gżejjer żgħar li huma bħal tagħna, iħarsu lejn pajjiżna bħala honest broker, bħala dak li jista' fin-negozjati iġib flimkien il-pożizzjoni ta' dawn il-gżejjer stati. Din it-tema fil-fatt ġiet diskussa fl-ewwel attività li attendiet għaliha l-Ministru Dalli bl-isem ta' Youth Lead the Way. Matula tkellmet dwar l-isforzi tal-Gvern Malti fosthom it-twaqqif tal-ewwel awtorità dwar it-tibdil fil-klima fl-Unjoni Ewropea. Qalet li l-Gvern qed jaħdem ukoll favur soluzzjonijiet xprunati miż-żgħażagħ u qed jara li dawn jingħataw aktar spazju sabiex jipparteċipaw u jinfluwenzaw ir-rotta politika tal-pajjiż. Ma' TVM News il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli elenkat it-temi li l-mexxija dinjin se jkunu qed jifukaw fuqhom hawnhekk f'dan is-summit l-Azerbajġan. Fost dawn ewlenin hemm il-finanzjament tal-azzjoni klimatika kif ukoll azzjoni konkreta sabiex it-temperatura globali ma tiżdidx b'aktar minn 1.5 gradi Celsius. Dan il-COP29 għandu żewġ għanijiet speċifiċi. L-ewwel waħda li ikun hemm il-finanzjament meħtieġ biex tittieħed azzjoni madwar id-dinja kollha, ġifier meta din nitkellmu il-finanzjament meħtieġ l-iktar minn dawk il-pajjiżi l-iktar sinjuri lejn dawk il-pajjiżi li huma l-iktar vulnerabbli biex ikunu din jagħmlu miżuri ta' mitigazzjoni u ta' adattament. It-tieni mira ta' din il-COP hija li jkollna azzjoni tanġibbli biex it-temperaturi globali ma jiżdidux iktar minn 1.5 grad Celsius. Issa kif ma sejrin l-affarijiet bħalissa jidher li dik il-mira jekk jibqa' kollox kif inhu sejra tinqabes bil-konsegwenzi kollha li żieda bħal dik fit-temperatura ġġib magħha. Il-COP29 huwa forum globali li laqqa fih dan mexxejja, esperti u attivisti li flimkien jindirizzaw sfidi marbuta mal-klima. Il-Ministru Miriam Dalli temettejt li fil-qalba ta' din il-pjattaforma soluzzjonijiet globali Malta għandha rwol attiv u kruċjali sabiex tixpruna dawn id-diskussjonijiet. Massimo Ksisa għal TVM News minn Baku fl-Azerbajġan.